Il-Maġistrat Rachel Montebello tat id-deċiżjoni tagħha talba li saret mill-avukati tal-imprenditur Jorgen Fenek biex tiġi preżentata aktar evidenza quddiem il-qorti fosthom il-famużi tappings. Fid-digritt tagħha l-Maġistrat ikkundannat it-tattika tal-avukati ta' Jorgen Fenek intenzjonata biex tikkontrolla x-xhieda u l-evidenza illi jippreżenta l-middleman Melvin Toma. Il-qorti qalet b'mod ċar illi r-recordings tat-telefonati ta' Melvin Toma mitluba mill-imputat mhumiex xhieda u provi li jistgħu jinġiebu tal-anqas f'dan l-istadju tal-proċeduri. Dan ifisser li t-tappings li saru mis-servizzi segreti mhux se jiġu ppreżentati f'dan il-każ. Iżda kif it-tnejn komplet il-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenek fil-qorti, id-diviża talbet għal aktar informazzjoni din id-darba relatata ma' telefonati li fihom hemm involut Melvin Toma. F'dan il-punt għalkemm il-Pulizija oġġezzjonat bil-qawwa, il-Maġistrat qablet li tiġi mogħtija dik l-informazzjoni biss li mhix meqjusa sensittiva għal dan il-każ tal-assassinju. Imbagħad fl-istess seduta tqajjem punt ukoll dwar noti li għandhom il-Pulizija rigward Edwin Brincat magħruf bħala il-Ġojja. Anke hawn il-qorti appellat biex tiġi moddija biss informazzjoni relatata ma' dan il-każ. Intant is-seduti ġew aġġornati għal bidu ta' frar meta mistennija tkompli din il-kumpilazzjoni bil-prosekuzzjoni mistennija tressa aktar nies biex jiġdu. Fl-eluq tas-seduta, il-Maġistrat Rachel Montebello reġgħet appellat għal kawtela fil-mod kif jiġu rapportati l-proċeduri brabta ma' dan il-każ u insistiet illi kulħadd huwa preżunt innoċenti sakemm jinstab ħati.